Il-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli spjegat waqt konferenza l-aħbarijiet bit-tema Malta Ġusta kif il-familji Maltin u Għawċin qed jiffrankaw mal-2000 € fis-sena mill-bidu għas-sena l-oħra mindu il-Gvern iddeċieda li jissussidja il-prezzijiet tal-elettriku, il-fjuwil u l-gass. Fil-fatt bil-budget għall-2024 din se tkun it-tielet sena konsekuttiva fejn il-Gvern se jkun qed jinvesti 350 miljun euro oħra. Qalet li b'din il-politika ta' stabilità tal-Gvern f'dawn iż-żminijiet ta' sfidi kbar il-prezzijiet tal-elettriku waħedhom ifissru li familji ta' tlieta qed jiffrankaw mal-520 € fis-sena waqt li dawk magħmulin minn 4 persuni qed jiffrankaw ma' 605 € fis-sena. Il-Ministru Dalli tenniet ukoll li mingħajr l-għajnuna tal-Gvern il-prezzijiet tal-fuels kienu jiżdiedu b'468 € aktar fis-sena għal vettura petrol u b'624 € għal vetturi diesel. Ġie nnutat kif b'differenza l-pajjiżna fi 3 snin il-kontijiet tad-dawl olgħu b'40% u l-prezzijiet tal-fuels bi kważi 30% bħala medja fiż-żona euro, ma dawn jiżdiedu wkoll il-prezzijiet tal-gass li f'pajjiżna wkoll u konsmat mill-familji u n-negozji, iżda hawn il-prezz ukoll baqa' stabbli fostna. Il-politika ta' dan il-Gvern li jinżommu l-istabilità fil-prezzijiet hija politika konxja li ħadna from day one. Għaliex nafu l-impatt negattiv li kien hemm fuq pajjiżna meta qabel l-2013 kellek Gvern nazzjonalista li jolla il-kontijiet. Kienu fost l-ola fl-Unjoni Ewropea. Illum pajjiżna għandu fost l-iktar kontijiet baxxi fl-Unjoni Ewropea. F'din il-konferenza l-aħbarijiet, il-Ministru Mirjam Dalli elenkat l-investiment li jagħmel il-Gvern bit-tisjieħ tad-distribuzzjoni tal-elettriku b'investiment totali ta' 188 miljun euro. Fost dawn hemm investiment ta' 55 miljun euro fit-tisjieħ ta' ċentri ta' distribuzzjoni filwaqt li l-Malta se tikri impjanti f'każ ta' emerġenza għal meta ikun hemm żieda fid-domanda tal-elettriku. Qed nagħmlu ħilitna kollha biex is-settur tal-enerġija f'pajjiżna jkompli jissaħħaħ. Sissa din is-sena kienu diġà kkommissjonati 30 substation ġdida u għaddejja ħidma fuq 30 substation ġdida oħra. Iż-żieda ta' dawn is-substations hija essenzjali sabiex tassigura provvista tal-elettriku stabbli għall konsumaturi. Għas-sena d-dieħla l-Malta qiegħda tippjana li tikkummissjona bejn 40 u 50 substation ġdida oħra. Dan filwaqt li għaddej xogħol fuq il-feeders biex jissaħħu substations, il-Ministru semmit ukoll ix-xogħol li għaddej fuq it-tieni interconnector bejn Malta u Sqallija. Tlesta id-disinn tal-kejbel u l-infrastruttura neċessarja u bekk setgħu jiġu pubblikati l-ewwel sejħiet għall-offerti għat-tagħmir fit-terminal stations sew f'Matab u anki f'Raguża. Il-Ministru għall-Enerġija semmit li l-impjanti fil-Marsa u f'Dellimara se jsir fihom investiment fil-ħażna tal-enerġija tal-massa bl-użu ta' batteriji fuq l-art. Intqal li Interconnect Malta ħarġet sejħa għall-offerti biex isir ix-xogħol ta' diżinn preliminari ta' dawn il-batteriji. Dr. Dalli tenniet ukoll il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma għaddejja b'diversi miżuri biex il-provvista tal-ilma tilqa' qatt kabbir fid-domanda b'investiment ta' 315 miljun euro sal-2030.